Mela, l-ewwel nittistgħu jekk m'għandkomx ċans toqgħod imlew volja kif rajtu ma ħadniex iktar minn żewġ minuti, tistgħu taqblu tfawhom il-form kif inhuma. Sewwa. Però dejjem tista' manka qatal set fihom, tista' timlihom b'ħafna affarijiet. Aħna żilna it-tadam imqaddet il-ġbejnit u l-ġews, affiġna kollox daqgħet, ġews qattajn naqra. Ifrek baqgħet bawl inti. Ibgħat it-tadam imqaddet, il-ġbejnit tfarraqthom u l-ġews qattajthom naqra żgħar. U għamilt it-taħlita, qattajt naqra turzin u żwiera. U għamilt it-taħlita fil-bawl. Tajjeb, issa sadar it-tan ibgħat it-tiġeġ. Xiftilhom jisu bejn il-ġilda u l-laħam. L-laħam biex jiġi jisu pocket. U tfajtna, aħna meta ħanaqtaw. Meta ħanaqtaw mhux ħajkollhom il-laħam ta' tiġi biss. Hemm xi ħaġa oħra. Ekku. Anke jkollok forsi mistiede u tagħna akla speċjali, tiġi sabiħa xi ħaġa differenti. Il-fażola sempliċi ħafna kemm għallejna lil ma tfajni ħaġa fiha. U mbagħad rajt li wara ġifieri tliet erba' minuti kollox tattella waħda taraw li tinferaq waħedha hekk. Tinqasam sew, titkun lesta. Jiena tfajta daqsxejn fil-makisa, ma kemm saħħa ta' naqqa biex naħsadha, aħjar tagħmlu rassieġ jekk mhux qed iżgħu dak il-ħin. Issa l-patata minn ta' differenti. Fejn saħħanta fit-taġen u mbagħad imma? Sa naqra fit-taġen naqgħa tursim melħ bżaw naqgħa żejt jew. Il-patata għamilt borma. Borma qallejta ma naqra basal. Basal qattet il-basal qisu żgħir biex qisu kun l-istess daqs bejn wieħed. U naqra tewm u naqra melħ biss fajt. U naqra melħ. U ħallejta tali. Tali. Ma tallix kollha. Wara ċertu ħin it-twaqqafha, sewwa s-saffija, u mbagħad komplejta fit-taġen, naqra żejt, iżittira naqra melħu bżar, għallejta fit-taġen u ġiet naqra differenti wkoll. Qed li l-temperatura tat-tiġiġ tittollila naqra vera. It-tiġiġ fajtu 200 grad jien għax it-tiġiġ għandu bżonn naqra sħana mhux ħażin biex isir. U peress jagħmel ilu l-mili iktar u iktar qed ngħattu l-laħam għalhur dak il-laħam idhom daqs iktar minn ġisir. It-tiġiġ sajruh sew. Anke jekk tippruvaw naqra tara li ma ħareġ dem minnu. Proset, mela dik kienet il-koxxa tat-tiġiġ mimlija bil-ġbejniet ta' dam imqaddet u ġews.